It-tieni edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali dwar il-ħiliet f'pajjiżna bdiet tittella l-erba' filgħodu fil-bini tal-Malta Business Registry fiż-Żejtun. Waqt li din se tkun mifruxa fuq 3 ijiem fi kliem iċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet, Jeffrey Pulicino Orlando, din se sservi bħala opportunità tad-deheb għażagħżagħ f'Malta biex ikunu marfin iżjed fuq dak li jixtiequ huma fil-karriera tagħhom kif ukoll dak li qed jiġi offrut lilhom fid-dinja tax-xogħol. Semma kif din it-tieni edizzjoni tal-konferenza qed tiddomina l-kreattività waqt li matul is-sena li ġejja se tkun qed tiġi ippubblikata l-ewwel strateġija nazzjonali tal-ħiliet f'dinja li kull ma jmur qed issir aktar diġitali. Tlabnieh jispjegalna fuq is-se tkun qed tiffoka il-konferenza ta' din is-sena. Ħajkun hemm aktar focus fuq temi partikolari. It-tema tal-lum hija ż-żgħażagħ u d-dinja tax-xogħol. Għada ħajkun hemm tema ta' teknoloġija u l-impatt tat teknoloġija fuq id-dinja tax-xogħol nafu li hemm impatt enormi tat-teknoloġija partikolarment l-AI għall-futur tad-dinja tax-xogħol. Il-ġimgħa nkunu qed niffokaw aktar fuq il-kreattività li nafu li l-kreattività hija importanti għal kwalunkwe attività. Tkellem ukoll is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella li saħaq dwar l-importanza tal-involviment taż-żgħażagħ b'mod attiv f'dawn ix-xorta ta' konferenzi fejn jistgħu jesprimu rwieħhom billi jiddialogaw u jikkollaboraw. Tenna kemm huwa importanti li l-istudenti u żgħażagħ ikunu dejjem fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li tittieħed biex bekk ikunu iffurmati ċittadini b'mod holistiku. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima qal li biex is-sistema edukattiva ta' pajjiżna tkun kompluta trid tkun waħda li toffri liż-żgħażagħ tagħna għatta toroq li wasluhom ħalli jiksbu il-ħiliet neċessarji għal ħajja tagħhom. Qal rridu nkunu dinamiċi biżżejjed. Tkellem dwar inizjattiva li se titnieda f'Diċembru li ġej fejn se jinħoloq netwerk li jkun qed jesponi l-opportunitajiet li hawn fid-dinja tax-xogħol għaż-żgħażagħ u jkollhom aktar għarfien dwar dan. Bekk ikun assigurat li dawn jilħqu l-potenzjal sħiħ u jiksbu s-suċċessi fil-karriera tax-xogħol. U għasemma li dan jorbot mal-importanza tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni li hija bbażata biex l-individwu ikun dejjem fiċ-ċentru. Il-viżjoni tagħna hija li ż-żgħażagħ għandhom ikunu fiċ-ċentru ta' dak kollu illi nagħmlu allura huwa importanti ħafna li anke bħala sistema edukattiva naraw li ż-żgħażagħ tagħna jieħdu dawk il-ħiliet li huma neċessarji sabiex huma jkunu suċċess fil-karriera illi jażlu. F'dil-konferenza wkoll ħabbart illi propju f'Diċembru illi ġej il-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet ħajkun qed jagħmel netwerk fejn juri li żgħażagħ opportunitajiet varji ta' karrieri varji illi diġà jinsabu ġew pajjiżna u dan ħajkun kruċjali sabiex nistradaw propju li daw iż-żgħażagħ jażlu toroq illi jkunu ta' suċċess għalihom fil-ħajja tagħhom.